Pjazza San George fil-Belt Valletta tinsab mibdula fi ġnien b'żewġ funtani, siġar kbar mijiet ta' arbuxelli u eluf ta' fjuri kkuluriti. Dan hekk kif ġie varat uffiċjalment il-Valletta Green Festival, l-installazzjoni ta' natura fl-aqwa tagħha fil-qalba tal-kapitali u li mistennija minn eluf kull sena. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal kif dan il-festival huwa eżempju ċar ta' kif l-art, in-natura u l-komunità jistgħu jingħaqdu biex joħolqu spazji vibranti fil-qalba tal-Belt Valletta. Dan il-proġett li beda bħala esperiment numru ta' snin l-lum stabilixxa ruħu bħala attrazzjoni sabiħa immens għal poplu Malti wawċi kollu turisti li jżuruna. Jiena nemmen li dan il-festival huwa festival li daħal fil-kalendarju kulturali wkoll u jinżel tajjeb ħafna biex ikompli valorizza żbuħija tremenda tal-Belt Valletta. Iċ-chairperson tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal kif il-Valletta Green Festival ikompli enfasizza r-rwol tal-kultura fit-tiswir ta' futur aktar sostenibbli u mod prattiku u impenjattiv biex in-nies jinġabru flimkien u jiffukaw fuq dak li verament jgħod, l-ambjent tagħna u r-riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali tagħna. L-iskop huwa li l-kalendarju kulturali tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta jinkludi fih aspetti differenti, naturalment mas-soċjal u l-aspett ambjentali huwa qalbna ħafna. Dan huwa wieħed mill-ikbar proġetti tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta hija l-11 edizzjoni fejn qed nagħtu ġnien assolutament tal-ħolm. Fi Pjazza Tritoni il-viżitaturi jistgħu jipparteċipaw f'attivitajiet ta' għarfien ambjentali. Tul triq teatru l-antik l-attivitajiet jinkludu wkoll suq, eco-market, attivitajiet ta' face painting u workshops ta' tfal mingħajr ħlas, arti fuq iċċa u artiġjanat riċiklat. Id-divertiment se jkun mifrux f'postijiet oħrajn fil-belt, b'karattri bħal Timon u Pumba u Donaldu Daisy, b'tikka banda u grupp tal-perkussjoni Trakadum. Il-programm ta' din is-sena jinkludi s-sem ta' entitajiet bħall-Era, Project Green, Ambjent Malta, Circular Economy Malta, Wayserve, MEEE u Eco-Market Malta. Aktar dettalji jistgħu jinkisbu fuq is-sit tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta fi ca.gov.mt jew fuq il-paġna tagħha ta' Facebook.